Il-Gvern ippubblika abbozz ta' liġi li se joftom il-funzjonijiet tal-Avukat Ġenerali skont kif issuġġerixxiet il-Kummissjoni Venezja li fuq talba ta' dan il-Gvern għamlet qatt ta' rakkomandazzjonijiet biex jissaħħaħ il-qasam ġudizzjarju ta' Malta. Wara li ppreżenta l-abbozz ta' liġi, il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li l-ewwel bidla msemmija hija tneħħija tal-funzjonijiet ċivili li llum għandu l-Avukat Ġenerali. Waqt li ħajġi maħluq uffiċċju ġdid ta' State Advocate Avukat tal-Istat illi jiffoka fuq il-funzjonijiet ċivili li llum qed jagħmel l-Avukat Ġenerali. Din hija l-ewwel bidla. L-abbozz se jżid il-poteri tal-Avukat Ġenerali biex malli l-liġi tidħol fis-seħħ b'mod immedjat dan jiffoka biss fuq il-kwistjonijiet kriminali fosthom li jiddeċiedi hu min għandu jitressaq il-qorti. Din hija pass importanti l qudiem għaliex bekk issa se jkollna xi ħadd li għandu l-garanzija taż-żewġ terzi tal-Kostituzzjoni illi jiddeċiedi hu il-prosekuzzjonijiet the power to prosecute. Il-Gvern qed jara wkoll li anke prosekuzzjoni fiżika fil-qorti tibda ssir mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Bħalissa qed isiru l-bidliet legali meħtieġa biex tiddaħħal gradwalment u eventwalment Malta ssir mudell għal pajjiżi oħra li jridu jtejbu s-sistema ġudizzjarja tagħhom. Fuq kollox saħaq il-Ministru l-abbozz juri wkoll il-Gvern verament iħares is-salta ta' dritt f'pajjiżna hekk kif se jdaħħal fis-seħħ b'mod immedjat rakkomandazzjoni mill-Kummissjoni Venezja li talab hu stess biex verament ikollna qasam ġudizzjarju ġust u trasparenti. Naħseb illi il-mod ta' kif imxejna fejn aħna tkellimna mal-Kummissjoni Venezja stidennihom jiġu ġew, komplejna nitkellmu magħhom, għamilna riformi illi żgur illi se jagħmlu differenza fis-sistema legali tagħna u minn sistema li fl-2013 kienet waħda bla enerġija, bla viżjoni, illum għandna sistema illi qed titkellem dwar il-futur, qed titkellem dwar kif nistgħu nkunu l-aħjar anke f'dan is-settur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.